Raġel Taljan ta' 29 sena sofra ġrieħi gravi u raġel Ingliż ta' 36 sena sofra ġrieħi ħfief f'inċident ta' traffiku li seħħ matul dan il-lejl. L-inċident seħħ fi triq il-marfa l-Mellieħa għal ħabta tal-kwarta ta' filgħodu fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd. Fl-inċident raġel Ingliż ta' 36 sena, residenti San Pawl il-Baħar, kien qed isuq karozza tat-tip Peugeot 207 meta tilef il-kontroll tal-karozza, tela fuq is-center strip, spiċċa fuq in-naħa l-oħra ta' triq u ħabat ma' karozza oħra tat-tip Fiat 600 misjuqa minn Raġel Taljan ta' 29 sena. Is-sewwieq Taljan inqabad fil-karozza u kellhom jissejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex seta' jinħareġ. Fuq il-post issejjaħ tim mediku li ħal il-vittmi l-isptar. Aktar tard it-Taljan ta' 29 sena kien iċċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi fil-waqt li s-sewwieq ieħor sofra ġrieħi ħfief. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.